l-elezzjonijiet Grigi saru, il-rizultat nafuħ, u għallura se jibdew issa avvenimenti ġodda. kien kienem tibdil kbir. Uh, il partit Tsipras, uh, illi huwa il-tannaħa xellugija radikali, issa għandu kważi maġoranza, huwa żewġ postijiet inqas biex ikollu dik il-maġoranza miex pero però bil-koalizzjoni ma' partit estremi ieħor però min tal-lemin dan huwa l-independent Greeks jissejja ya il illi ġab madwar 5% um, fl-imkien se jiffurmaw gvern. Il-medja titkun taf sa jiġri, x'naħsbu uh, aħna ah, bħala membri fil-Eurogroup li sellifna dawk il-miljuni kbar u biljuni kbar lil-Greċja lil u wix minnu li dawn sa jitolbu li ma jħalsu għom xlura, jew li naħfru l-għom nofsom, li jew nkella jħorġuġ mil-mizzona euro, mistoqsijiet wahda warroħra. Mux faċ li t-weġibom. Aħna nafu xirridu, fil-sens li l-esti, l-għonnet, nifirħu l-għom għaliex u ma għvern leġittimu, u ma kemmu radikali dawn ġew eletti mil-poplu grek fil-maġġaranza taħħom għal dik il-koalizjoni. U għallura, mod demokratiku, ma t ma t u u koll u t l-omx, kif u koll il-li jinti l-est li jinti l li tibda tikkomunika u t-dialoga Fil-fat, għada saj kunem u koll diskussjonijiet bejn il-Ministru tal-Finanzi ġdijt li huwa Janis Varufakis il-li saj taqa ma chairman tal-grupp tagħna um, Jerome Dieselblu li huwa Olandis, pero huwa chairman tal-Wall. Ħanibdew naraw. Aħna ma tkellimniex fil-grupp ħlif illi għadna dawn id-diskussjoni titressa għal il-meeting li mis fi frar. Pero kulħadd ta' l-opinjoni tiegħu lil media inklusi jien li wieħed għandu jista' jikkonsidra ċertu konċessjonijiet jekk dan id-dbatija u kulħadd jaf li hemm dbatija kbira bil-programmi ta' u wieħed ma jistax jgħin fi spirtu ta' solidarjetà biex lill-Greċja tiġi fuq saqajha. Però żgur illi ħadd ma jdid illi wara li sellef flus fi żmien propizju meta kellhom bżonnu fi spirtu ta' solidarjetà biss biss Malta selfet 188 miljoni. 50 minnom mod, miljon minnom mod dirett, bilaterali, u l-kumplament sellif li jom li minn fond li jahna kontribuċejna għalih. Saw Sama kbar għal pajizna u għallura bħanna il-Portugal, l-Irlanda, li għaftit minn dal pajizi u ma stess kellom bżon dan il-bailout, u għallura mux faċ li li jitkellem so, fuq li jahfer -um id-djun. li, li, -li -ah -id le, xatma pero li jittawa li zmin ta' maturita ta' d-dejn, jaw li jitbaċ iżjed ir il-rati ta' pero, il jajdu, il li u weħet jista jikkonsidra. Pero l-esperti l-lum edin jajdu, illi jek tħaris d-dejn bħala somma, ġviri bħala ratio, proporzjon, li jaqbes il-175% tal-prodott gross domestiku, jider impossibli u gbir, esagerat, pero il-fat li jahna ħfirna li maġ, u baċxajniħ, u tawalna l-snin uh, ta' maturita bħalissa bħala peace effettiv mu differenzi minn tal-Portugal u pajizi li ħalu l-bejlaw. Għibri, jem ħafna sajsi. Zgur li dal-partijt u gvern ġdijt u għazazux, mim li enerġija irrit jezzes biex najduwek l istruttura ewropea, bizbis najdu li waqqaf il-privatizzazzjoni fil-Greċja, ħezrem, kien hemm Miċina saj se jixtru porta Pireos. Iridu jarġaw idaħlu n nis li kienu ħarġu minn mal-Gvern, iridu jarġaw zidu s-salari, eċetera. jir jridu għaw da' kollu. Però is-swieq internazzjonali dġa tawhom risposta għaliex waqgħu shares fuq il stock Exchange Greek, ġifieri xi ħadd se jirrispondi. Pajjiżi tal zona euro żgur li se jkunu jmexxin pass pass jimxu ma' regoli, pero zgur illi huma l-est li għatu ċertu konċizjonijiet, pero ma' jistawx jaċċettaw illi dak li il illi jitħassar jew jinħafer id-dejn li jinaħta bħal-mat, mux bħala investiment, għallura u għet jisogra, imma taw fi żmien ta' solidarieta. Naraw, nżomkom aġġornati dwar dawn avvenimenti u l-opinjoni tijaj fuqom. Nsalmikom.